Jiena Patri Ivan Attart, Patri Dominikan, sa ftit snilu kont qiegħed missjonarju fl-Albanija fil-Belt ta' Durres, wara li ġejt Malta, bdejt il-ħidma tiegħi fil-qasam soċjali, mod partikolari bħala promotur provinċjali tal-Ġustizzja u Paċi, kif ukoll naħdem bħala Spiritual Director fl-Iskejjel, Kolleġġ ta' San Benedittu, Kirkop, ukoll qiegħed bħalissa wkoll Direttur Spiritwali tal-Leġjun ta' Marija ta' Malta. Għalhekk nibdew din il-qudiesa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja qiegħda tiċċelebra s-solennità ta' twelid ta' San Ġwan Battista, il-prekursur tal-Mulej, li propju bil-predikazzjoni tiegħu ħejja l-poplu ta' Iżrael biex jilqa' lil Ġesu bħala il-veru Messija. Għalhekk ejjew narfu l-ħtijiet tagħna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misterji qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla, filoli ta' smewiet, u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int qajjimt il-San Ġwan Battista biex il-Kristu l-Mulej il-estilu poplu mħejji sewwa. Għatina l-grazzja li nġarbu l-ferħ tas-sema u mexxi l-femiet tal-qaddejja kollha tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u s-slim. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Isimgħuni Gżejjer għatuni widen popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli u minn ħdan ommi ftakar f'ismi. Għamilli fommi xabla misnuna u taħt id-del ta' idu ħbieni. Għamel minni vleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael, inti l-qaddej tiegħi bik jiena nkun imfaħħar u jien għedt għal xejn inkaddejt u fix-xejn ħlejt saħħti. Imma l-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi mingħand Alla tiegħi. U issa tkellem il-mulej li minn ħdan ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu ireġġa' lura il-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej. U Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajl l-Alla.
Nejdu flimkien inrodlok ħajr għaliex tal-għaġeb għamiltni. Inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Mulej int tarbilni u tarafni. Inti taf meta noqgħod u meta nqum. Int taraf mill-bogħod ħsibijieti, int taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi u triqati kollha inti tafhom sewwa flimkien. Inrodlok ħajr tal-għaġeb għamiltni. Int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi int insiċtni. Inrodlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni u tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek flimkien. Inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Lil ruħi inti tafa tajjeb u ma kienx hemm moħħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseġ fil-qiegħan tal-art flimkien. Inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal Alla lil missirijietna qiegħed bħala s-sultan tagħhom lil David li għalih ta' dan ix-xhieda sibt il-David bin Ġesse raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min-nisel ta' David Alla skont il-weda tiegħu ġib għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġġija tiegħu Ġwanni der ixandar mamudija tandima lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li intom taħsbu li jien, imma araw warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoq li nħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti u li ta' Bram u intom mill-ġinus li tibżaw minn Alla, lilna batna Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Int tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqtu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Elisabetta għal il-żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu lil mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlulu ċirkonċiżjoni lit-tifel riedu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Ma qabżet ommu qalet, le, iżda Ġwanni jkun jismu. Għalula, ma hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek? Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali l-missieru x'rid isemmih. U talabhom xi ħaġa fuq ix-xikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni u kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu, il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-bisa. U bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għawlijiet kollha tal-ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: Mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew jgħid il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Knisja tippreżentalna din is-solennità ta' Ġwanni l-Battista bħala mudell
ta' dak li ħejja t-triq għall-mulej u xempju ta' virtù. Ġwanni l-Battista kien umli, kien jgħix ħajja ta' penitenza, ma tantx kien ifittex li jidher. Imma n-nies, il-poplu ta' Iżrael, kienu jmorru biex jisimgħuh, biex jilqgħu l-istedina li kienet jagħmel, stedina l-indiema biex aħna nindmu min-nuqqasijiet tagħna, ħalli nduru lejn il-mulej u nħejju l-qlub tagħna biex tassew Ġesu jidħol u jgħammar ġewwa fina. Kien predikatur kbir, kien predikatur illi tassew miss il-qalb tal-poplu, miss il-qalb ta' kulħadd, għalkemm mhux kulħadd kien jaraħ ħelu. Kien hemm diversi li ma tantx kienu jieħdu gost jisimgħuh, għax kien jippriedka l-verità, kien jippriedka s-sewwa u kif ngħidu bil-Malti il-verità tnigges. U mhux kulħadd kien jieħu gost bit-twiddib tiegħu. Ħafna kienu dawk li kienu jitamdu biex bħala sinjal tal-indiema tagħhom li tassew qed iħejju qlubhom biex jilqgħu il-Messija li hu urijulna meta huwa der, preżentaħulna bħala l-ħaruf, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-nubiet tad-dinja. San Ġwan qatt ma fittex li jintoġob, naffar il-xi wħud ukoll bil-predikazzjoni tiegħu u ma tantx spiċċa tajjeb għal għajnejn in-nies. Erodi ma ħax gost bih u arrestah. Il-mara ta' Erodi li magħha kienet jgħix Erodi imbratu għax kienet jikkundanna il-ħajja illi qed jgħix Erodi. U l-koll nafu kif spiċċa il-Battista. Il-mara taħu Erodi talbet ras Ġwanni fuq platt. U Erodi issodisfa x-xewqa tagħha. Ġwanni spiċċa hekk, mhux għax għamel predikazzjoni trendi li toġob lin-nies, ma Ġwanni spiċċa maqtul għax huwa jippriedka l-verità, kien hemm xi wħud li minħabba l-arroganza u l-qalbibsa tagħhom il-verità ma laqgħuhiex. Għalhekk ejjew nilqgħu dan ix-xempju sabiħ li l-Knisja tippreżentalna qudiemna llum, ejjew tassew aħna wkoll bħala nsara fil-mixja tagħna infittxu li nikbru f'din l-umiltà. Ġwanni ċekkel lilu nnifsu stess għalinna jeħtieġ niċċekken jien biex jidheru. Minkejja l-popolarità tiegħu, Ġwanni ma poġġiex lilu nnifsu bħala l-Messija. Min-naħa l-oħra ejjew nikbru aħna wkoll fl-għarfien illi narfu kemm Alla jaf aħjar minna x'inhuwa taġi għalina u għalhekk tajjeb li aħna nintelqu f'idejh. Anke jekk din il-kelma talla xi drabi nigżilna l-kuxjenza, mejjew narfu Alla fl-aħħar mill-aħħar jrid il-ġid tagħna u l-kelma tiegħu mhijiex oppressiva, imma kelma li teħles u tagħti l-libertà tas-sew. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Namlu issa l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier
u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu, mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu miqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tieżis nitolbu bl-umiltà lil Alla missierna li wera l-ħniena kbira tiegħu meta bat lil San Ġwan Battista bħala l-prekursur ta' ibnu u ngħidulu mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għall-Knisja biex tkun strument ta' ħniena u maħfra bix-xandir tal-kelma u bis-sagramenti nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għall-bnedmin li għadhom fid-dlam tan-nuqqas ta' fidi biex jaslu jarfu lil Ġesu bħala s-Salvatur tad-dinja nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għall-familji biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqgħuh Eliżabetta u Zakkarija nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għalina l-koll biex insiru xhieda kuraġġużi ta' Kristu u tal-verità tal-Evanġelju bil-kliem u bl-emiltana nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Mulej Alla tagħna, bierek il-poplu tiegħek u bl-interċessjoni ta' San Ġwan il-Battista li ħejja triq għal ibnek, mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem bl-istess Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin inpoġġu fuq l-artal tiegħek, ħatina li niċċelebraw kif jixraq it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġja tas-Salvatur tad-dinja u rieħ meta wasal bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-ġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek, li intollejtu fl-aqwa ġieħ fost daw kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu u waqabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem.
u t-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera il-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed bl-ilma lil min tagħna l-magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu ta' l-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxerret għalikom mal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li ħdu sem il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, meta taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph Etienne u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqadsa Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet,
Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apposti tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal inti trid fiha, trid tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla, dan u dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej insaħħaħtna b'dan l-ikel qaddis li tajtna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamel il-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwan Battista u tilqa' lil dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur ta' tnissil ġdid tagħha, ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inroddu ħajr lill-Alla. Inbirku lil-mulej. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana eħlesejna u għafmana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina, u rrit ikun iben bħalna. O Ġesu tijaj, għafrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbiħ kolla, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ikkonsidraw il-misteri tal-ferħ, l-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-Sitna Marija li kella tkun ommalla. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina, u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbiħ kolla, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tieni misteru. Sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina, u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaghfirlna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misteru minn tal-ferħ, Sidna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek,
imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaghfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru, Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaghfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru. Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputi mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna mid-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbiħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek li ngħidu, għaliex aħna torfnati u riteva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u urina wara dan it-torfnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza ċebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om ta'
tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja tal-la, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Det, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodum, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Pawl missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Juan Battista, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-alġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.